Min binja antika għal binja moderna b'ambjent sabiħ għat-tfal u l-edukaturi. Din hija trasformazzjoni li saret fl-aħħar xhur lil binja tal-iskola primarja Adrian Borg f'Birkirkara biex mill-bidu ta' din is-sena skolastika bdiet tilqa' it-tfal Karkariżi minn Year 2 sa Year 6. Dan l-arranġament qed jippermetti li jsir proġett kbir ta' immodernizzar fl-iskola primarja l-antika ta' Birkirkara. L-inaugurazzjoni saret mill-Prim Ministru Robert Abela li akkumpanjat mill-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima żaru klassijiet u ltaqgħu ma' tfal waqt il-lezzjonijiet u attivitajiet sportivi li kienu qegħdin isiru fl-okkażjoni tal-Jum tal-Isport fl-Iskejjel organizzat minn Sport Malta. Il-Prim Ministru nnota li din l-iskola ma tirrappreżentax biss binja moderna, iżda tixhed il-valuri ta' pajjiż li jemmen f'edukazzjoni ta' kwalità u futur bbażat fuq ħolqien ta' opportunitajiet għal kull tifel u tifla. Dr. Abela qal li dan l-investiment huwa pass ieħor biex jintlaħaq lan tal-Gvern fl-edukazzjoni, dak li l-pajjiż ikollu skejjel moderni u li jpoġġu l-bżonnijiet tal-istudenti fiċ-ċentru. Il-proġett sar b'investiment ta' €2 miljun bħala parti mill-Edu Infrastructure Program. L-investimenti segwi xogħol estensiv ta' rinnovar u immodernizzar tal-ambjent tal-iskola biex l-istudenti u l-edukaturi jkollhom spazji aktar sbieħ, siguri, aċċessibbli u mamra bl-aħħar teknoloġija. Il-faċilitajiet jinkludu klassijiet ġodda, sala għal użu differenti, żoni rikreattivi u sportivi. Apparti x-xogħlijiet ta' tisbieħ, din ir-rinnovazzjoni inkludiet l-introduzzjoni ta' sistemi effiċjenti fl-użu tal-enerġija u faċilitajiet li assiguraw aċċess għal kulħadd. Il-Prim Ministru enfasizza li l-investiment tal-Gvern fl-edukazzjoni mhuwiex biss fl-infrastruttura, iżda wkoll fl-edukaturi bl-aqwa pagi u titjib fil-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom u anke fl-istudenti li qed ikollhom aktar għodda diġitali biex jużawha fil-vjaġġ edukattiv tagħhom. F'dan il-kuntest semma li bdew jitqasmu l-laptops b'xejn għal 14,000 student bis-7 sa 9 sena fl-iskejjel sekundarji kollha. Semma wkoll li fl-iskejjel primarji baqa' jingħata t-tablet lill-istudenti minn raba' sena. Il-Ministru Clifton Grima qal li dan il-proġett juri l-impenn tal-Gvern biex jipprovdi ambjenti ta' tagħlim modern u sigur li jpoġġi t-tfal fiċ-ċentru tal-edukazzjoni. Dr. Grima qal li kull investiment bħal dan ifisser futur aħjar għall-istudenti u appoġġ akbar għall-edukaturi. L-inaugurazzjoni tar-rinnovar tal-iskola sar fil-preżenza tal-ġenituri ta' Adrian Borg, student li miet f'inċident traġiku fi-skola f'Santa Venera fl-2003. Din l-iskola semmiet biex tibqa' tfakkar il-memorja tiegħu.